Fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna ħarġu żewġ każi ġodda ta' COVID-19 filwaqt li fiequ 13 il-persuna. Il-każi ġodda ta' coronavirus ħarġu minn fost 877 test. Dan ifisser li s'issa f'pajjiżna kellna 627 każ mis-7 ta' Marzu l-hawn filwaqt li minnhom fiequ 596. Is-6 ta' Ġunju fisret il-bidu tal-14 il-ġimgħa ta' din il-pandemija f'pajjiżna u l-istatistika turi li n-numri attivi issa huma 9 inqas mill-ewwel ġimgħa tal-coronavirus f'Malta u f'Għawdex. Dan hekk kif bejn is-7 u 13 ta' Marzu f'pajjiżna rajna total ta' 13 il-każ. L-aħjar ġimgħa fis-sens ta' numri ta' każi pożittivi kienet il-ġimgħa li għaddiet fejn pajjiżna irreġistrat 9 każi ta' COVID-19. F'Marzu pajjiżna ra total ta' 169 każ, f'April total ta' 296 każ u f'Mejju total ta' 153. Intant, l-attività kummerċjali fit-toroq ta' Malta u Għawdex għalkemm bil-mod komplet tikber xi ftit fit-tieni ġurnata minn meta ħafna aktar ħwienet u stabbilimenti setgħu jiftħu. It-toroq tal-Belt Valletta kienu xi ftit aktar movimentati u raw xi ftit aktar nies mill-ġurnata tal-ġimgħa hekk kif dan huwa l-ewwel weekend fejn pajjiżna qed jirritorna għal din in-normalità ġdida fost aktar rilaxx ta' miżuri. Madankollu bosta sidien ta' ħwienet li tkellmu magħna saħħu li jistennew xi tip ta' inċentiv mill-Gvern għaliex għalkemm l-affarijiet qed jiċċaqalqu xorta mhux se jkun biżżejjed biex isostnu ruhom. Intant hekk kif issa fetħu wkoll il-bars u l-clubs fl-ewwel lejl il-miżuri kważi kollha ġew rilaxxati, it-toroq ta' San Ġiljan u Paċeville raw ħafna iktar nies milli kienu qed jaraw fl-aħħar ġimgħat.